Inselmilkom. Illum il-ħamis 31 ta' Marzu, l-aħħar jum tax-xahar ta' Marzu. Nilqakom għal din il-qudiesa mmexxija minn Dun Victor Zammit Mekkijien li din is-sena għalaq 53 sena s-saċerdot. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Matul din il-qudiesa nitolbu lill-mulej ikattar fina il-fidi sabiex nemmnu aktar fil-preżenza tiegħu f'ħossna speċjalment fil-ħajja tagħna. Għalhekk ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħan niċċelebraw flimkien il-misteri qaddisa fl-okkażjoni tal-liturġija tal-jum tal-ħamis wara r-raba' ħadd tar-Randan. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-ħniena tiegħek biex nuru l-indiema tagħna billi inbidlu ħajjitna u nitħarġu b'mejjel tajba u biex b'qalb safja nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek ħalli bekk nitħejjew sewwa għall festi tal-Għid li ġejjin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil-Mosè mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li inti tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li jiena wrejthom, għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb, niżlu wiċċhom fl-art iqimuh u offrewlu sagrifiċċju qalu: dawn huma l-Allat tiegħek Iżrael li tellawk mill-art tal-Eġittu. U l-mulej s-sokta jgħid lill-Mosè: jiena ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras qiebsa. Ħallini waħdi issa, ħalli nixel il-korla tiegħi għalihom u neqridhom. U lilek nagħmlek ġens kbir. Mosè mbagħad talab bil-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall-poplu tiegħek li int bħila kbira u bit qawwija ħriġtu mill-art tal-Eġittu. L-għala għandhom jgħidu l-Eġizzjani: araw x'den jagħmlilhom, ħareġhom biex itemmhom fil-muntanji u jaqridhom minn wiċċ l-art. Erġa' lura mis-saħna tal-korla tiegħek u reġġa' lura l-ħsara li tittamel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abram, f'Iżakk u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li int ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom: inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u l-din l-art kollha li jiena wett nagħtiha lil nisilkom bħala wirt għal dejjem. U l-mulej nidem mill-ħsara li kien qal li se jagħmel lill-poplu tiegħu.
Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb, qiemu ġbija tal-metall imdewweb, bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' ġbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Flimkien ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Unsew lill-Alla li salvhom li jagħmel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, leġubijiet fl-art tal-ħam, ħwejjeġ tal-biża' fil-baħar tal-qasab. Flimkien ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Kien għamel il-ħsieb li jaqridhom li ma kienx għal Mosè, il-mażżul tiegħu, li waqaf b'selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jaqridhomx. Flimkien ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: kieku jien kelli nagħti xhieda fuq innifsi, ix-xhieda tiegħi ma kinitx tkun minnha. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jiena naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu hi minnha. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u hu ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien mużbieħ jixel u jiddi u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jiena għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni. Għax l-emejjel li tani l-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jiena qiegħed nagħmel, jixhdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti xhieda fuqi huwa dak stess li batni, il-missier, li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu il-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom, għax intom m'intomx temnu lil dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fiha hemm il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti xhieda għalija u madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jiena ma nieħu ebda glorja mill-bnedmin, imma jiena lilkom nafkom, naf li l-imħabba t'Alla ma tinsabx fikom. Jiena ġejt f'isem missieri u intom ma ilqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismi stess, intom tilqawh. Imma kif jista' jkun li temnu intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin waqt li xejn ma tfittxu il-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xejn la taħsbu li sa nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li sa jakkużakom huwa Mosè li fih għedtu it-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lili ukoll, għax Mosè fuqi kiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif sejrin temnu dak li ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Aktar ma qegħdin noqorbu lejn il-ġimgħa qaddisa li matula sa niċċelebraw b'solennità kbira il-passjoni, il-mewt, id-difna u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, aktar nistgħu napprezzaw din is-silta mill-Evanġelju ta' San Ġwann li għadni kemm ħabbartilkom, li biha l-Evanġelista iħejjina għal din il-ġrajja kbira tas-salvazzjoni.
Din is-silta mill-kapitlu 5 bħal dik tal-bieraħ tagħmel parti minn diskors twil ta' Ġesu li fih naqraw serje ta' kontroversi ħorox tal-istess Ġesu ma' dawk li baqgħu ma jridux jemmnu fih bħala il-mibgħut tal-missier. Ġesu kien għadu kemm fejjaq raġel marit fil-belt ta' Ġerusalemm u għalhekk il-kapijiet reliġjużi Lut għax kienu jgħiru għal Ġesu daru kontra tiegħu. Hawnhekk huwa jitkellem fuq ir-relazzjoni tiegħu bħala liben tal-missier tas-sema li batu u li riedu jagħmel l-istess emejjel tiegħu. Darba Ġesu f'silta oħra mill-Vanġeli jiddikjara jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Dawn l-emejjel jagħtu xhieda li Ġesu hu verament liben Alla li sar wieħed minna sabiex jurina min hu tassew il-missier. Li kien jonqos hu li dawk preżenti li kienu qegħdin jisimgħuh jemmnu fih tassew. Fl-istess ħin dan l-istess diskors ħoloq kontroversja ħarxa ma' dawk li ma kinux lesti li jemmnu dan. Ġesu ifakkar li dawk kollha li ma kinux qed jemmnuh lanqas ma kienu se jemmnu lill-missier. Dan id-diskors ta' Ġesu allura offra sfida ċara lil edewwa tiegħu li rriedu jeħilsu minnu. Fl-istess ħin Ġesu b'mod fin ħafna li aħna wkoll nistgħu nġibu ruħna bħal dawk li ma jemmnux f'Ġesu. Għall-Evanġelista San Ġwan dawk li ma jemmnux huma diġà ikkundannati, filwaqt li dawk li jemmnu huma diġà salvati. Allura nagħmel mistoqsija lili u lilkom. Aħna konvinti minn dan jew qed ninsew. Fis-sena 1991 ħareġ il-film Regarding Henry, illi fih der l-attur famuż Amerikan Harrison Ford bħala il-karattru prinċipali. Dan Henry kien avukat li kiseb suċċess mingħajr ħafna skrupli. Kien miżżewweġ, imma moħħu kien imtajjar fuq ħafna sitwazzjonijiet oħra. Darba ikollu inċident gravi u jispiċċa f'koma. Meta ħareġ mill-koma ġralu bħalma jiġri spiss fil-films li ma ftakar xejn mill-passat tiegħu. Ma ħass ebda emozzjoni lejn martu u lejn bintu meta rom. Imbagħad bil-mod il-mod, bil-kura li kien qed jirċievi mit-tobba, reġa' beda jsir indipendenti fil-mod kif jieħu ħsieb tiegħu innifsu u fil-movimenti tiegħu. U bħala raġel der ħafna aħjar mill-qatt kien qabel. Reġa' sar iħobb lil martu, sar isib ħafna ħin għal bintu u reġa' poġġa f'postu ħafna xogħol f'ħajtu li qabel kien ħallih nofs leħja. Kieku kull telfa ta' memorja kellha jkollha riżultati bħal dawn, konna nilqawha bl-entużjażmu kollu. Immaġina kieku inti u jien nistgħu nordnaw amneżija ġenerali bħala mediċina għal xi ħadd li rridu aħna. Fu min sa taqa' din ix-xorti? Lil min tixtieq tbiddillu il-programm ta' moħħu biex jibda jgħix bi pjanijiet u immaġinazzjoni ġodda. Iżda hemm telf ta' memorja li ma jgħinx biex wieħed jgħix aħjar u f'armonija. Qed naħseb fuq dak li jgħid is-salmista meta jitkellem dwar il-poplu Alla fis-salm responsarjali li għadna kemm tlabna f'din il-quddiesa qabel il-qari tal-Vanġelu. Mis-Salm 106 vers 21 għandna nsibu daw il-kelmiet. U nsew lil Alla li salvhom li għamel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu. F'dan il-każ qed nirreferi għal dawk li insew lil Alla. Mhix ħaġa sabiħa li ninsew il-modi tal-għaġeb li bihom Alla ħabb lilek u lili meta ħalaqna, meta għamilna nsara, meta daħħalna fil-Knisja tiegħu, meta ħenna lina, meta ħafrilna,
meta rrejjaqna bil-kelma u bil-ġisem u bid-dem tiegħu u ferm affarijiet aktar. Fil-fatt, meta wieħed jinsa l-imħabba ta' xi ħadd, is-soltu dan ma jwassalx għal sitwazzjonijiet ta' ferħ u ta' armonija. Għalhekk minflok nawguraw amnesija ġenerali lil xi ħadd, nistgħu naħdmu biex inġeddu u nsaħħu il-memorja tagħna. Naħsbu mill-ġdid falla li wettaq ġesti ta' ħlewwa u attenzjoni għalina li ma tgħoddhomx. U nagħmlu l-istess ħaġa ma' min f'ħajjitna ħabbna. Dan huwa suġġerament tajjeb. Dan huwa l-awguri li nixtieq nofrilkom dan iż-żmien sabiħ tar-Randan. U nodu attenti li ma ninsewx dak kollu li jagħmel Alla għalina fi Kristu Ġesu Sidna. Ħuti jeżis, nitolbu lil Alla missierna biex iqiegħed il-liġi tiegħu fina u jiktibha f'qalbna, ħalli hu ikun Alla tagħna u aħna l-poplu tiegħu. Għalhekk nitolbu flimkien birek il-poplu tiegħek mulej. Poplu tiegħek mulej. Għal reliġjużi kontemplattivi biex joffru ħajjithom u jitlu quddiem Alla għal ħuthom il-bnedmin nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Għal dawk il-bnedmin li warbu lilek u nsewk Alla ħaj u veru u ħolqu idoli oħra nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Għal min jagħti xhieda sikta tal-imħabba ta' Kristu billi jġorb fidi qawwija is-salib tal-mart u tat-tbatija nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Għalina billi nsiru mitħla tal-kodba mqazza u fihom insibu lil Kristu id-dawl tal-ħajja u l-imġieba tagħna nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Għal pajjiżna li tant inħobbu sabiex inti mulej tgħinna f'dak kollu li huwa spiritwali u temporali nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Fl-aħħar nett mulej nitolbuk għal paċi fid-dinja, speċjalment fl-Ukrajina, fil-Yemen, fl-Irak, fl-Afganistan, f'xi pajjiżi tal-Afrika ta' isfel u inħawi oħra li qegħdin ibatu minn konflitti nitolbu. Birek il-poplu tiegħek mulej. Aħfer mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek għax aħna rridu nfittxu lilek u l-qawwa tiegħek li issalvana bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel u Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddaf lilna bnedmin dgħajfa minn kull ħażen u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej.
Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tassew mulej, missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżan fina id-drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru il-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana ifaħruk is-smewiet ma' strafini u mal-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smewiet. Missier ħanin, inti li taħkem fuq kull seta, aħna inberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek u il-kelma li bija il-bnedmin salvaw li inti tagħti lill-midinbin it-triq li minna jaslilna is-slim tiegħek. U Alla missier tagħna il-koll meta aħna tbedna minnek inti reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxin. Għalhekk aħna u niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu Ġesu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti ta' ħobs u imbit aħna u qegħdin nagħmlu dak li ordinalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħa f'idejh il-ħobs. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħa il-kalċi. Waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur tad-dinja għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabbtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-biberija sħiħa tagħna miegħek. Missier qaddis, nitolbuk il-qana il-kol ma' ibnek Ġesu u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna u iżomna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, mal-Papa Emeritu Benedittu, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għal-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija Alla, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostlu missierna San Pawl, mal-Apostli, mal-Martri u mal-qaddisin kollha u mal-eżżies mejtin tagħna, hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien,
biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja tas-slim bi Kristu sidna. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna u l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u bid-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda tkun għalija il-ħarsien u il-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan u il-ħaruf talla, dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
inqiegħed il-liġi tiegħi fihom u niktibha f'qalbhom u jiena nkun Alla tagħhom huma jkunu l-poplu tiegħi jgħid il-Mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. It-qarbina li għamilna Mulej issaffina u teħlisna minn kull dunub biex il-kuxjenza tagħna tinħall minn kull irbit taħtija u bil-grazzja tiegħek niksbu fejqan sħiħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Inbirku lill-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa tal-lum, hekk kif nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej se jkun hawn fostna l-qudusija tiegħu il-Papa Franġisku ngħidu flimkien it-talba bitħejjija għal din iż-żjara. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna l dan il-mument ta' talb u nfakkarkom li tistgħu issegwu t-talba tar-Rużarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. F'isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħles għejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imberkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imberkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imberkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imberkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imberkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek imberkinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba' misterju ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mogħbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Il-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agunija miet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u liet Eva. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa għal dan ix-xahar ta' Marzu. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la daħħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost lin-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, Jistrieħu fil-paċi. ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier etern Alla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Ta' Kristu. itlob għalina, Il-Knisja. itlob għalina, Tal-ħnina. itlob għalina, Tal-grazzja Talla. itlob għalina, U xebba. itlob għalina, It-tama. itlob għalina, Li żjed safja. itlob għalina, Li żjed nadifa. itlob għalina, Bla teba. itlob għalina, Li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Tal-aġeb. itlob għalina, Tal-parir tajjeb. itlob għalina, Ta' min ħalaqna. itlob għalina, Ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar tad-deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana imtella is-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju imqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej, Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbina. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema.
itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe jkun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka il-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u fil-qaddisin kollha tiegħu.